Allegra! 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 Hawn int! Il-lallu kemm ħadd gost illum? X'ġara mela? Mela llum sieħbi ġab il-kelb miegħu. Għamilna ġurnata nilagħbu miegħu. Naħbulu t-tojs ħalli għot ifittxhom. Aqta kemmu ħelu. Fejnu dak il-mobile ħanfaqqa status tajjeb u 4 ritratti. Mela, feeling goofy, jew silly? Iva naf, feeling amused. Int x'int serja dal-għodu wejt? Isek għadek kem ġiħa minnant id-dentist. Għaxin għattu stana Sparky, biex iżlur għaddar il-bira, it-telef! Illa huwa vera, jiddispjaċini Allegra. L-esperti t-sejħinna l-missjoni li jmiss. Ma nistax naqaf naħseb Sparky miskin. Isma, ejja l-estu l-missjoni tal-lum. Unbat nejnek infittxuħ. Trit. Okay. Ek jew bekk, il-bib tagħna naqdu magħna biex bis-saħħa tagħna llum jiskopri ħaġa ġdida dwar il-mużika. Ejja naraw x'iriedna ninvestigaw illum l-esperts. Hello, jiena Allegra. U jiena Strauss, u aħna l-Investigaturi tal-Mużika. F'kull missjoni tagħna, il-boss dak li nsejħulu l-espert. Dak jaf kollox dwar il-mużika. Itina missjoni ta' riċerka dwar xi ħaġa u xi ħadd marbut mal-mużika. U aħna nużaw il-kapaċitajiet investigativi tagħna biex niskopru dak kollu li nistgħu. Biex imbagħad nasmu l-informazzjoni magħkom. Tlaqna! Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Allegra, Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Min jaf ser tkun it-tema tal-lum? Daqt inkunu nafu. Burdati! Min jaf xi jrid jgħid biha? Emma twiegħed biex niskopru. Dan x'ħossu? Ma nafx, imma donnom strumenti. Itru tibżawx. Qed intelfu. Laqqa xej, konna se nibdew. Intom min intom? Dan kwintet tal-korda. U jiena l-kompożitur ta' din il-biċċa mużika li ser idoqqu llum. Kwintett. Kwinta. Cinkwe. Jaqwa xaw 5 mużiċisti. Cinkwe. Kwinta. 5 bit-Taljan. Ekk huwa. U intom, min intom? Irċabkom law. Jiena Allegra u dan Strauss. Aħna l-investigaturi tal-mużika. U llum il-missjoni tagħna ili ninvestigaw il-Burdati fil-mużika. Ħabba tajjeb mela, għax dak li ħanamlu llum għandu ħafna x'aqsam mal-Burdati. Tiddux tgħinuna ftit. Iva. Tajjeb, ejja nibdew mill-kwintett li kif qal Strauss huwa magħmul minn 5 strumenti differenti. Tafu tiduli x'inhuma? Għandek raġun, Allegra, dak għax jagħmlu parti mill-istess familja, il-familja tal-korda. Araw. Dawk it-tnejn l-istess. Dawk violini. U dak mhux jisu violina koll. Dak viola u dak violonċell. U dak il-kbir, jisu violin enormi. Dak kontrabax. Hemm xi differenzi bejniethom imma. Ivem differenzi fosthom fit-tip u fit-tul tal-kordi. U għalhekk in-noti li jistgħu jagħmlu, dik li nsejħu l-firxa, ir-range. Mbagħad hemm differenza wkoll fil-mod ta' kif jindaqqu. U d-daqs.
mhux kollha tal-istess daqs. Ekku, biċċa mużika għal kwintett tkun magħmula minn sezzjoni differenti u kull sezzjoni tirrappreżenta burdata differenti. Imma burdata eżatt, xi trid tgħid biha? Ħannar kif ħanispjegalek. Jekk tara l dan, x'taħseb? Kuntent! U dan? Imdejjaq. U dan? Super imdejjaq! Jiġifieri burdata hi kif il-mużika ġejlek tħossok meta tismagħha. Tista' tara hekk. Inti ġieli tħossok b'ċertu mod meta tisma' xi biċċa mużika. Iva, in-nannu tiegħi dejjem idoq diski tal-biki. Dik burdata. Ejja ħannaraw. Issa, kompożizzjoni mużikali bħal komponiment. Tista' tinqasam f'sezzjoni differenti u kull sezzjoni tista' tirrappreżenta burdata differenti. Strauss, kif qed tħossok illum? Illum jiena fil-burdata tal-lob u ċajt. Għax għadna noqogħdu nimxu l-kelb ta' sieħbi. Sewwa, mela ejja nieħdu din il-burdata li tinsab fiha int. U nippruvaw nagħmlu kompożizzjoni biċċa mużika li tixraq ma' din il-burdata tiegħek. Tlaqna. X'taħseb Strauss? Kienet taqbel mal-burdata tiegħek? Iva, għall-ewwel ħassejtni qiegħed ma' sħabi nagħmlu l-praspar tagħna. Isma', taf x'innu tajt ukoll? Naqgħod ma rajt dawn it-tip ta' strumenti ndaqqu hekk b'subajhom? Iva, mhux komuni ħafna, s-soltu jintalbu li idoqqu bil-ark, dak li ngħidula l-bow bl-Ingliż. Biss f'dan il-każ partikolari tlabthom li jdoqqu b'subajhom, teknika li ngħidula pizzicato. It-temp nsejħulu andante, ifisser bil-pass ta' mixja mhux maġla ħafna. Andante. Hemm ħafna tempi differenti. Iva, eżempju vivo li fisser maġġel ħafna, jew lento li fisser bil-mod ħafna, jew allegro. Allegro? Mela bħal allegra. Iva, allegro tfisser ċajtira fuq tagħha mimlija ħeġġa. Madankollu, allegra ma tantx tidher allegra llum qed nara sew. Iva, għax il-qattu tiegħi sparki ma ġiex lura d-dar. Ħażin. Trid nieħdu din il-burdata li tinsab fiha int u nippruvaw noħolqu biċċa mużika oħra, sezzjoni differenti li tirrappreżenta dil-burdata tiegħek. Ejja nisimgħuha. Sabiħa din il-parti? X'inhu tajtu differenti? Kienet iktar kwieta. Ekku, proset. U għalkemm bħala temp ma tantx kien hemm differenza kbira, ksibna burdata differenti permezz ta' ħsejjes differenti. U issa kienu qed jużaw l-ark. Ekku, proset. Għalkemm xorta bl-ark biss ukoll tista' toħloq ħsejjes differenti. Eżempju, harmonics. Jew sul tasto. Sul ponticello. Jew tremolo. Jew inkella collenio. Xi ġmiel! Issa fl-arti dejjem nippruvaw nesploraw ħsejjes ġodda, stili ġodda, dejjem nixtiequ xi ħaġa ġdida. Naħseb qas jeżistu biżżejjed emojis biex jiddeskrivu dawn il-ħsejjes u burdati differenti.
Ħud daw il-burdati bħala kuluri li bihom nistgħu noħolqu pittura jew idejat li minnhom nistgħu noħolqu komponiment, ġrajja, storja li dejjem tevolvi. Nidilkom x'namlu. Naqbdu daw il-burdati, naqduhom f'daqqa u nħallu f'idej il-kreattività tagħna biex naraw fejn tieħodna. X'taħsbu?
kienet interessanti l-missjoni tal-lum. Vera. Strauss, sparki ġulu raddar, kemm jien kontenta! Tara kif inbidlet il-burdata tiegħek? Lena sal id-dar, żgur ħandu ilu l-Sparky ek jew bekk jisma' bħali. Allegra, Strauss, l-investigaturi